qabelhom ħallinniet. Merħba, sibt tajjeb u xek jgħidu. Sibna ħabiba unek fil-programm u ħad rispondi 10 mistoqsijiet f'5 minuti tlaqna Max. Tali meta bdejt kanta u fl-ima età tisma' din nista' noħodha bis-serjetà l-biċċa. Bdejt inkanta ta' jisu 3 snin imma ta' 6 snin ktibt l-ewwel diska tiegħi. Naf nikteb ta' 6 snin. Min jinfluenzak l-iktar lokalment u anke internazzjonalment? Lokalment, naħseb lokalment Ivan Grek jispirani ħafna u internazzjonalment Adele. Diħat nistinna qabel. Mela inti meta kellek 9 snin ħadsem ma' rock band Taljana Papa Rock. X'kont għamilt? Spikaj. Papa Pop kien jismu. Sorry. Konna naqadna thanks to Pola Bela u konna ħadna sem Fio Canto, ftera xena kanzone, kena xi kanzonetti tagħna wkoll, kienet esperjenza sabiħa. Mhux kulħadd xtaq jiqpa' mill-grupp sabiex neqpaw għall-programm kollu minħabba l-iskola u hekk, so mbagħad spiċċat il-datana hemmhekk. Tista' tniżel. Junior Eurovision, xalmek, int ħadsem darbtej. Ħadsem darbtej, naħseb kienet kważi l-ewwel darba li ħadsem f'kompetizzjoni naqriżiet organizzata f'kif fejn qed tagħmel eżatt fuq palk sabiħ, qed tesibixxi kanzunetta oriġinali. Nasba li minna ħafna għax minn hemm mbagħad il-karriera tiegħi naqriżiet. Soda. Iva. Il-mami tijak fl-2017 ma baqax magħna, effettwatek mużikalment? Affettwatni ħafna, il-mami tijaj kienet il-pillar tijaj fej anka fl-affarijiet tal-mużika f'tal-iskola u kollox kienet tejni f'kollox u tippuxjani f'kollox. U s-suqek naħseb ukoll. U s-suqni wkoll. Imma ovvjament wara li ħallitna kelli min jgħinu jippuxjani biex neqpa' nagħmel dak li qed nagħmel u anke għaliex ovvjament kienet tkun kburija li neqpa' għaddejja bl-affarijiet li jogħġbulini. ċert il-kburija bil-kbir tajjeb. Mux tal-ikburija tal-li ilna xirek tamilla kanzunetta u dedikajta li illa. X'inhu l-proċess biex tasal kanzunetta bħal dik illi fl-istess ħina kemm qed titkellem fuq ommok naħseb illi taħdem għax kull minn għandu l-ommu nieqsa jirrelata magħha. Iva, naħseb l-ewwel diska Thunder li ktibt fuq il-mami kienet diska li ktibta mal-Muxu u ma' Elton Zarb fej it-tnejn kienu jafuha sew u kienu ħbib sew tagħha. Allura kienu jafu eżattament x'għaddejna minnu l-relazzjoni tagħna. Allura kienet kanzunetta hekk li kienet touching ħafna. Mbagħad mhux tal-aħħar kienet diska miktuba minn hemm il-Kalija Bejlis li għadha minn istess sitwazzjoni bħali sentej qabel. U naħseb hija l-lirika tagħha jista' jirrelata kull minn għadda minn l-istess sitwazzjoni. Tara bħal meta nagħmlu ċaj taħna, rridu nkunu għaddejna minnhom ħafna drabi biex jaħdmulna. Eżatt. Fis-six isser inti studjajt il-liġi. Taħseb illi fil-mużika tidħol il-liġi. Ġiel issu jgħid irxaqat jew għamel kontratt. Naħseb hawn Malta naħseb hawn naqsu żgħir għal-liġi u l-mużika f'Franklin. Imma għaw fejn ikbru, Nizzel. Issa l-oħra nistgħu ngħidu li sirt l-ewwel mara li rebħet mużika u għadet issa dak it-titlu jibqa'. Xi tfisser imma għalik għax rridu ngħidu vera il-festival ħuddu minn ħadd xejn, ġifieri dis-sena kien hemm ħafna nisa. Iva. Naħseb hu dejjem iddominat minn nisa li żjed, jiġifieri naħseb għaw Malta, ma nafx, naħseb fi snin li sar mużika s'issa kważi dejjem iżjed nisa kien hemm. Imma rebħu l-ġiel. Barra inti. Kdibt ma' ħafna kompożituri u awturi, hemm xi ħadd tal-qalbek hekk. Kull kollaborazzjoni li għamilt dejjem ħdim tal-qalbi, jiġifieri ma nistax ngħid le, imma naħseb mal-Muxu għandi artist taħdem hekk imma jsuħija li, jiġifieri ma nistax ma nsemmix. Tajjeb, nagħlqu b'di, Max, aħna nafuk, dan ħannu nkixfu kemm għandna żmien ma nafuk żgħira u nafu l-long beard imma turajt f'kull sens imma mużikalment. Fej tixtieq li tmur u fej jew forsi diġà sejra. Il-fatt li tħalt mużika l-ewwel darba u ntlaqt tajba daqshekk ma ngħid in-nies jisu tatni jisu xejn oħra għall-mużika tiegħi, anke se nikteb iżjed bil-Malti, ħriġ diskassa bil-Malti wkoll. Għaddina d-diska xi fejn isibuha? Aktar viċin, tistgħu sibuha fuq YouTube, fuq Spotify, fuq Apple Music, insomma kull tibda, kull imkien. Dinejk bl-onuri, Maxine, grazzi ħafna simpatika u għomli u ibqa' sejrek u jekk tixtuq il-ġat tieħu l-flok Maxine, ibatunna hawnhekk. Narawkom.